Illum għas-sef jirringrazzja lil Maypole, Planning Authority, Colombini Casa by Bond u JB Stores. Ma mill-qalb għax illum għandna programm verament tal-qalbi minna u ftit ieħor li ħajibda għalikom. Ħanlaqgħukom l-ewwel nett ma' tliet anzjani ħelwin wisq illi fl-opinjoni tiegħi iġibu ma nafx l-imħabba juruk is-sinċerità u l-imħabba ma nafx arawhom għal issa jkunu magħna minn hawn ftit ieħor. Imbagħad għandna issa biha Klara, Klara Farrugia li din is-sena saret mami. Kella għandna ħafna xi ngħidu dwar dan, però barra minn hekk ħajkollha programm ukoll 50 ġranet oħra, għandna wkoll l-Ember u l-kuġina tagħha Megan. Illi dan l-aħħar ħarġu kanzunetta flimkien Ember u l-kuġini barra li Ember ħarġet kanzunetta wkoll għal dan iż-żminijiet speċjali. Jiġri torna magħna wkoll il-Prof Anton Grech, però llum b'differenza għaliex illum mhux se jkun qed jitkellem fuq psikoloġija jew psikjatrija, ħajkun qed jitkellem mat-tifel tiegħu Benjamin Ben u l-istejjer u l-avventuri li għaddew minnu. X'ma nkunx bit-bissima programm bħal dak li jibda minn hawn tik oħra. Ma jlumma Stef tista' terbaħ. Bib tal-azzar Maximum Security minn għand Dem Company Limited, valur ta' 1900 euro. Vjaġġi għal Slovenja għal żewġ persuni mal-Britannia Tours, valur ta' 750 euro. 12,000 BTU air conditioner ta' ditta ħajer li tinkludi l-installazzjoni minn għand Cheed Air Conditioning, valur ta' 600 euro. Vouchers jew regali b'valur ta' bejn 150 u 25 euro minn għand Virtu Ferries, Transforma The Cosmetic Clinic, The Resin and Membrane Waterproofing Center, JB Stores, Portuguese Laundry and Dry Clean, Tallira, Maypole, Bata, Teoxan, Monge u kodba minnant il-publikaturi Merlin.